Darba il-qaddejt Alla dummi kien tard, irrakkuntalna li resaq fuq żagħżugħ għallu x'inhu l-ferħ. Dak iż-żagħżugħ qabad landa tal-birra, fetaħa legleg tnejn u qallu "This is happiness". Kienu fuq vapur, għadda ftit il-ħin, il-vapur għamil mewġ u beda jitbandal u għamlilhom id-denej. U kien hemm dawk li għalfu l-ħut fosthom dak iż-żagħżugħ. Dummi kien resaq fuq qallu "What happened to your happiness?" U dak iż-żagħżugħ qallu "I was joking". Jiena naħseb illi illum din id-domanda li jagħmel dummi kiel x'inhu l-ferħ hija domanda li ittaqqal il-moħħ u l-qalb ta' ħafna minna. Donnu il-ferħ sar xi ħaġa rari ħafna, skarsa. Speċjalment meta nħarsu madwarna hemm diversi realtajiet fejn nindunaw illi diffiċli li l-bniedem ikun ferħan. Naturalment id-dinja taf illi il-ferħ huwa neċessità naturali fil-bniedem u tipprova dbelna il-ferħ, imma id-dinja dbelna il-pjaċir mhux il-ferħ, tant illi nkunu kuntenti u dak il-kuntentezza malajr it-tejr tispiċċa. Allura jien nixtieq illi il-Knisja f'pajjiżna tkun preżenza illi toffri risposta għal din il-tfittxija li l-bniedem qed jagħmel għall-ferħ. Issa il-ferħ veru jiġi minn relazzjoni bis-sens li aħna nibnu ma' xi ħadd illi iħobbna, ma' xi ħadd illi għandna fiduċja fih. Issa jekk relazzjoni bejnietna l-bnedmejn timlina bil-ferħ, mela kemm iktar relazzjoni ma' Alla, ma' Ġesu Kristu, tista' tkun kawża tal-ferħ tagħna. Dan huwa l-argument li nittratta fl-ittra pastorali li qiegħed inwassal fl-okkażjoni ta' Santa Marija. Marija hija il-kawża tal-ferħ tagħna. Hija t-triq li twassalna biex ikollna il-ferħ veru. Għaliex Marija tenna biex nibnu relazzjoni bis-sens ma' Ġesu Kristu. Marija hija dik illi għaliex hija maquda faqda perfetta ma' Ġesu hija l-mara li tarmi il-ferħ. Wasalna biex nikkonkludu is-sena Marjana fid-dewxisi tagħna. Għal grazzja tal-Alla kellna mumenti sbieħ ħafna matul din is-sena u jiena dalli nitlob lill-Alla l-Bierek illi blajnuna bl-interċessjoni tal-Verġini Marija imtella is-sema bir-ruħ u l-ġisem, aħna jkollna dan il-ferħ u nkunu nistgħu nikkomunikawh lill-bniedem li qiegħed ifittex il-ferħ. Nawguralek illi b'dawn il-ftit ħsibijiet li jiena nesprimi f'din l-ittra pastorali inxenqek u nwaslek biex tiskopri lil Kristu li huwa il-ferħ tagħna. Il-paċi magħhom.